Il-lista ta' persuni b'diżabilità qiegħda naqset kważi bin-nofs hekk kif bħalissa hemm madwar 300 persuna jirreġistraw u dan ifisser li hemm aktar individwi li qed jintegraw ruhom fid-dinja tax-xogħol. Għal kuntrarju ta' snin ta' qabel fejn ta' kull sena qed ikun hemm total ta' 25 persuna b'diżabilità li qed jirnexxilha ssib impjieg. Illum il-ġurnata f'temp ta' sena qed ikun hemm medja ta' 300 individwu b'diżabilità li qed jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Iċ-ċermen tal-Kummissjoni għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità Oliver Scicluna saħaq illi bħalissa l-Kummissjoni qiegħda tikkontribwixxi billi tħareġ lis-sidin tan-negozji dwar kif għandhom jaddattaw għal bżonnijiet ta' dawn il-persuni. U l-pożittiv ta' żieda huwa li l-persuni b'diżabilità li sabu xogħol kważi 80% minnhom baqgħu fid-dinja tax-xogħol, jiġifieri ma tkeċċewx wara li għaddi dak il-perjodu. Is-Sur Scicluna qal li minkejja żieda fl-opportunitajiet għad hemm min qed isib diffikultà biex jidħol fid-dinja tax-xogħol għax l-impjieg offrut ma jkunx skont l-abiltajiet tiegħu. Appella biex il-job matching isir tajjeb għax qal li dan jista' jtellef il-fiduċja tal-persuna fiha nfisha. Jiena persuna li għandi diffikultà fil-mobilità. Inutri li jiena jibatu għalija l-interview biex nkun waiter jew naħsel il-karozzi eżempju għax jiena dak ix-xogħol ma nistax nagħmlu. Christine Mifsud, mara ta' 38 sena li ilha nieqsa mid-dawl għal dawn l-aħħar 18-il sena. Ilha 6 xhur li daħlet taħdem mal-Kummissjoni u sostniet li x-xogħol itik dinjità. Hija xi ħaġa vera sodisfaċenti, jiġifieri x'jiena ma nemminx li għax persuna jkollha diżabilità għandha toqgħod id-dar u ma tagħmel xejn u ġast kemm tieħu xi relief jew xi fondi oħra. Jiġifieri x-xogħol huwa xi ħaġa li lilek jistimulak, tik ambizzjoni u jagħmlek produttiv ukoll. Inta tisemek ukoll fil-komunità. Malli tħallna fil-bini tal-Kummissjoni ma stajniex ma ninnotawx il-preżenza tal-kelba Winnie, il-gajdok ta' Christine li tassistija ta' kuljum fuq il-post tax-xogħol. Winnie hija gajdok kif semmejt x'ina issa kważi 18 sena nieqsa mid-dawl. Winnie għandi 7 snin u aħna ilna tim da żmien kollu. Winnie tgħinni fil-mobilità tiegħi għawek kif rajtu l-kurituri fil-li xi tajl ma tiċċaqlaq għalem u fil-li siġġiet fin-nofs. Itejni, jina meta nasal mis-xogħol nidħol mill-grada isfel, naqbad il-lift nitla' fuq u toħodni mad-desk. Tifhem il-kliem għalmu għal-commands, bħalissa bit-Taljan il-commands tagħha xi ġiet mal-Italja, però hawn bl-Ingliż commands kif joġob lilek jiġifieri. U tifhem hija xi trejnjata bl-użu tal-ħarnes u bil-commands li nagħtiha tkun kapaċi tobdi u twassalni fejn nixtieq jiena. Fost il-benefiċċji li l-persuni b'diżabilità qegħdin jingħataw biex jidħlu fid-dinja tax-xogħol hemm għajnuna finanzjarja li tinkludi benefiċċju ta' 400 euro fix-xahar. Apparti minn hekk, il-Gvern qiegħed jgħin il-ħaddiema li għandhom xi forma ta' diżabilità sabiex apparti milli jirċievu l-paga jingħataw il-benefiċċji soċjali.